Waqt laqgħa organizzata mill-Kunsill Nazzjonali tan-nisa li fiha kienu mistiedna l-kandidati kollha nisa, ġew diskussi diversi suġġetti relatati mal-hajja ta' mara. Diskussi wkoll id-diffikultajiet li jiltaqgħu maghhom in-nisa fil-politika kif ukoll in-nisa ġenerali fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Fost is-suġġetti li kienu diskussa semma l-bżonn ta' childcare centers. Intqal li għal-mara huwa kważi impossibbli li toħroġ taħdem jekk ma jkunx hemm childcare centers fejn tħalli lill-ulieda. Issemmit ukoll kemm huma importanti reduced hours u l-bżonn li jibda jiddaħħal aktar l-użu ta' teleworking. Kien hemm min irrimarka li meta mara titlob sabiex tibda taħdem bir-reduced hours din tiġi diskriminata u xi kultant tiġi eskluża mill-promotions f'ċertu sezzjonijiet tax-xogħol. Suġġett ieħor li semma kien id-dritt li persuni omosessuali adottaw lill-ulied. Tkellimna mal-Viċi President tal-Kunsill Nazzjonali tan-nisa l-aktar dwar il-bżonn li jiżdied in-numru tan-nisa fil-Parlament li bħala Kunsill tant jisħu dwaru. Aħna għandna soċjetà magħmula mill-irġiel u n-nisa, naħseb anke iktar nisa ħajjin mill-irġiel u tajjeb illi fil-Parlament id-deċiżjonijiet li jittieħdu jirriflettu iktar il-perspettiva wiesa tal-rappreżentanza tas-soċjetà kollha. U nemmen li nisa għandhom jingħataw din l-opportunità wkoll. F'din l-aħħar leġislatura minn 69 membru parlamentari, 6 biss kienu nisa. Fid-dibattitu bejn in-nisa semma wkoll il-bżonn tal-kwoti ħalli aktar nisa jkunu rappreżentati f'karigi għolin. Wan jistaqsa lil l-aktar kif is-soċjetà tista' tibbenifika bil-preżenza ta' aktar nisa fid-dinja tax-xogħol. Jekk inti għandek nofs il-popolazzjoni mhix qed tikkontribwixxi fejn jitlu d-deċiżjonijiet, inti qed titlef it-talent ta' nofs il-popolazzjoni. U aħna kulħadd fis-soċjetà Maltija kollha nafu kemm hawn nisa kapaċi jikkontribwixxu, allura aħna bħala assoċjazzjoni, organizzazzjoni tan-nisa nippromovu biex ikun hemm dejjem dak il-bilanċ. Fost il-proposti li qed jagħmel gvern ġdid ħalli aktar nisa joħorġu jaħdmu hemm l-iskema ta' childcare mingħajr ħlas għan-nisa li jidħlu fid-dinja tax-xogħol.